Quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar ġie sottomess il-master plan għal proġett ta' riġenerazzjoni u tkabbir tal-Park Nazzjonali f'Taqali. Il-master plan juri kif dan il-proġett se jkun qed jinkludi fih laguna u post tal-camping mamra kif suppost. Il-perit inkarigata mill-proġett Nadja Gatkurmi spjegat kif l-ispazju fil-park se jkun użat bl-aħjar mod sabiex verament ikun spazju holistiku għall-familja kollha. Se jkun qed jagħti spazji ta' rikreazzjoni u spazju wkoll ta' attivitajiet fiżiċi. Se jkun qed jinkludi picnic area ġdida, se jkun qed jinkludi main concert area, jogging u cycling tracks, se jkun qed jagħti spazju rikreattiv li ħajkun imsaqqaf b'tinet partikolari. Il-proġett tal-Park Nazzjonali se jkun qed jinkludi fih ukoll ir-reġenerazzjoni tas-suq tal-bdiewa sabiex dan ukoll joffri esperjenza lil dawk kollha li jagħmlu xirja ta' prodotti lokali minn hemmhekk. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg saħaq kif il-mod ta' kif miex il-proċess juri biċ-ċar kif dan ma kienx wiegħda sabiħa biss iżda pass importanti sabiex jinħoloq post tal-familja kollha f'ambjent naturali. Il-Gvern ta' Joseph Muscat mhux jwiegħed biss, aħna flimkien mal-Prim Ministru nidejna l-proġett f'Mejju, illum 3-4 xhur wara qed naraw li l-Public Works applikaw mal-Planning Authority ħalli wara li fil-ġimgħat li ġejjin jiġu proċessatu maħruġ il-permess nibdew l-interventi ħalli 2 u nofs oħra, 3 snin oħra dan il-proġett ikun komplut. F'konferenza tal-aħbarijiet il-koordinatur tal-proġett Jason Mikallef spjega kif dawn l-inħawi minn dejjem kienu popolari ħafna mal-familji Maltin bħala post ta' rikreazzjoni u issa se tkun mibdula totalment sabiex toffri esperjenza isbaħ. Il-politika tal-gvern dak li għandu x'jaqsam ma' healthy lifestyle u kwalità tal-ħajja aħjar dan il-proġett jittikjhom kollha u jiena kuntent ħafna li qegħdin nikkoordinaw ma' entitajiet differenti tal-gvern fosthom bejn infrastruttura tal-gvern, l-Ambjent Malta li aġenzija ġdida, ma wkoll naturalment proġett ta' dil-kwalità jirrikjedi sħab soċjali oħrajn manka sħab kummerċjali u sportivi li nsibu f'Taqali u oħrajn illi jiena nimmaġina li se jkunu ġejjin għal darba f'Taqali meta jitlesta dan il-proġett. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera saħaq kif park bħal dan għandu mhux biss joffri esperjenza sabiħa ta' rikreazzjoni iżda għandu wkoll importanza ambjentali. Segretarju parlamentari Krista Ġus saħaq li proġett bħal dan ikompli juri kif ir-riżultati pożittivi ekonomiċi qed jissarfu fi proġetti għan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.